nilqawkom ma' sezzjoni ta' talim dwar il-lingwa tas-sinjali Maltija. Illum ser nitalmu il-frażi li nużawha sabiex nispjega jien kif qed inħossni. Jien ninsab tajba. Jew jien mhux daqshekk tajba. Ejja nsejku flimkien. Jien inħossni tajba. Jien inħossni tajba. Jien mhux ħażin. Jien mhux ħażin. Issa jmislilna nagħmluha flimkien. Jien inħossni tajba. Jien mhux ħażin. Mill-ġdid nixtieq nirringrazzjakom talli kontu magħna. Saħħa.